Ftit jiem qabel jintemmu 9 ġimgħat ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-Master Plan ta' Paċeville, il-Moviment Graffiti u numru żgħir ta' residenti ipprotestaw kontra tiegħu. Protesta li segwit laqat ta' konsultazzjoni kemm fil-lokalità kif ukoll fil-Parlament. Fil-protesta li għaliha attendew esponenti tal-Partit Nazzjonalista bħal George Pulicino, għal snin twal responsabbli mill-MEPA, intqal li l-Master Plan għandu jibda mill-ġdid. Andrea Kallus mill-Moviment Graffiti stqar ma' One News li fil-passat kien hemm proġetti bħal Portomaso li għamlu danni kbar lill-ambjent tal-madwar. U żied jgħid li jekk dan il-Master Plan jgħaddi se joffru resistenza qawwija. Ħabjem kollha minn ta' quddiem fejn bħal proġetti kontra Portomaso, pereżempju l-Moviment Graffiti kien wieħed mill-ewwel aqdiet li kien għamel forza kbira li m'għandux ikun il-proġett ta' Portomaso. Ġifri, f'Malta, tul daw l-ftit l-aħħar 20 ta' snin sar dannu kbir l-ambjent, sar ħafna żvilupp li ma jagħmilx sens. Ir-rappreżentanti ta' residenti sostnew li l-iżvilupp propost mhuwiex sostenibbli u jemnu li wħud mill-proprjetajiet ta' residenti se jiġu mit-tiefsa. Jemnu wkoll li l-iżviluppi se joħolqu traffiku enormi u l-popolazzjoni f'San Ġiljan se tiżdied b'numri allarmanti. Il-Master Plan li tħejja minn konsulenti ta' fama internazzjonali joffri bażi għad-diskussjoni u wara li jidħlu s-sottomissjonijiet se jkun imtejjeb.